Mhuwiex biżżejjed li d-direttur tal-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati jitlob sempliċi apoloġija għal kumment abbużiv li għamel fuq Facebook. Hekk qal il-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal tiegħu wara li John Charles Ellul ħassar post li tella fuq il-medja soċjali fil-waqt li inkluda nota ta' apoloġija wara li anke l-Ministeru tal-Intern der japprova din il-mossa. Ftit tal-imilu fil-post tiegħu Ellul ħeġġeġ aġir dispreġattiv fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista bil-ġurnal jistaqsi jekk għandniex inħallu persuni f'pożizzjoni hekk għolja li bħal donnu jitolbu apoloġija u kollox jiġi lura normali. Ellul li jiġiħu l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista u Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Andy Ellul m'għandux jitħalla f'dik il-kariga għal il-ġurnal li saqsa wkoll jekk għandix tittieħed azzjoni kontra xi ħadd ieħor li jagħmel l-istess att meta persuna f'kariga bħal din tħalla joħroġ minnha b'sempliċi apoloġija. Il-ġurnal kompla li jekk it-tkeċċija jpass wisq drastiku almenu għandu jkun sospiż għal xi jiem bħala deterrent u biss b'azzjoni drastika l-elezzjoni tittieħed minn kulħadd aktar u aktar meta l-Ministeru qal li Ellul intalab iħassar il-kumment u jagħmel apoloġija. Għaldaqstant il-ġurnal staqsa jekk verament iddispjaċihx tal jagħmel jew kittib xekk għax intalab li hu żgur kompla l-editorjal u li pajjiżna għandu bżonn jara kif jeqret il-mibeda partiġana darba l dejjem u li persuni f'karigi għoljin sempliċiment jintalbu japoloġizzaw mingħajr riperkussjonijiet oħrajn żgur li ma jgħinx. Il-ġurnal The Malta Independent staqsa għaliex hawn min hu ossessjonat tant li jobgħod persuni li jappoġġjaw partiti politiċi oħrajn fil-waqt li jidolizzaw lil politiċi tal-partit li jappoġġjaw. Dan kif ikun jagħmel aktar sens li wieħed jibbaża l-ġudizzju tiegħu fil-konfront tal-politiċi fuq l-azzjonijiet u l-politika tagħhom mingħajr ma nibqgħu naraw wisq il-kuluri. Bl-editur jgħid li għandna bżonn naħdmu aktar biex din is-sitwazzjoni titjieb u li xi ħadd sempliċiment jintalab jagħmel apoloġija żgur li ma ssolvi xejn.